Ambulanzi u pulizija sejħu fit-triq il-Madonna tal-Ġebla fil-Gżira wara li raġel waqaf xaft tal-lift. Il-każ seħħ għal-ħabta tal-10 ta' filgħodu. Net News ikkonferma li l-vittma u ħaddiem barrani ta' 22 sena. Il-barrani li hu mis-Sirja sofra feriti gravi u mal-ewwel ittieħed l-isptar Mater Dei fejn qed jingħata l-kura. Rapporti qed jindikaw li r-raġel jinsab fil-periklu tal-mewt. Il-binja fejn qed isir ix-xogħol tinsab f'kantuniera f'din l-istess triq bi-Sweet il-Junction tal-Kappara. Fil-post isejħu wkoll membri mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili li assistew lil paramediċi sabiex il-vittma jinħareġ mill-post. Wara dan l-inċident infetħet inkjesta mmexxija mill-Maġistrat Aron Buġejja filwaqt li l-Pulizija għadha qed tinvestiga l-fatti kif seħħew. Dan il-każ wieħed minn serje ta' inċidenti li sfortunatament tassistejna għalihom f'dawn l-aħħar ġimgħat kollha inċidenti f'postijiet fejn qed isir xogħol ta' bini jew ristrutturazzjoni. Aktar kbini dan ix-xahar, raġel ta' 25 sena mill-Fgura sofra minn ġrieħi gravi wara li waqa' waqt li kienet jagħmel xi xogħol f'sit ta' kostruzzjoni. L-inċident seħħ fi triq Joanne Gardens f'Ħaltarxien. Ix-xahar li għadda, żagħżugħ Libjan tilef ħajtu wara li waqa' minn għoli ta' 7 sulari f'sit ta' kostruzzjoni f'Taslima. Il-Libjan kellu 26 sena u kien joqgħod l-imsida u kien ġie ċertifikat mejjed fil-post. Dan il-każ kien ħoloq dibattitu minħabba l-mod kif sar l-armar biex kien qed isir ix-xogħol ma' ġenb ta' binja għolja fi Kwisisana.